Wara jimsħaħ jaħrab il-kamera stana sa fl-aħħar tfaċċa. Dan huwa l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali illi għandu fuq akkużi serjissimi brabta mas-serqa tal-isptarijiet. L-inkjesta hija ċara min ittjara jara, issa saret pubblika, saw se nidħol fil-merti dak huwa l-qrati li jiddeċiedu. Ma' Net News il-Professur Scicluna wera biċċar li mhux se jirriżenja u farfar din id-deċiżjoni fuq l-Unjoni Ewropea u fuq il-Bank Ċentrali Ewropew għaliex fi kliemu stess huma jridu jiddeċiedu jekk jitlaqx mill-pożizzjoni tiegħu jew le. Dwar riżenja ta' Gvernatur nixtieq ngħidilkom li hemm differenza kbira bejn Gvernatur u Ministru. Ministru hija prerogattiva tal-Prim Ministru. Fil-każ ta' Gvernatur fil-Bank Ċentrali fil-Eurosistema tal-Ewropa hija gvernata mit-Trattat tal-Unjoni Ewropea u mill-Istatuti tal-Bank Ċentrali Ewropew. Huma jridu jiddeċiedu, jieħdu pożizzjoni, hemm kundizzjonijiet stretti biex ma jkunx hemm intħil la mill-Gvern, la mill-Oppożizzjoni u laqas mill-NGO dwar riżenja. Ma tħoss il-mali inti għandek tirriżenja? Din wara li l-Kunsill tal-Gvernaturi jekk ikun hemm dak il-kundizzjonijiet mittifsa biex ngħidu hekk, tmur il-Qorti tal-Ġustizzja Ewropea. Ma tħoss li għandek tirriżenja? Il-Prim Ministru ilu ġimgħat sħaħ jiddefendi lil Edward Scicluna minkejja li jismu huwa implikat fid-dil skandalus tal-isptarijiet. Iżda skont Robert Abela, il-Professur Scicluna għamel ġid kbir lil pajjiż.